Is-siġillat it-tieni ftehim kollettiv fl-Air Malta, din id-darba mal-cabin crew, wara li l-maġġoranza assoluta tal-ħaddiema qablu mal-proposti impoġġija qudiemhom. F'kumment ma' One News, iċ-Chairman tal-Air Malta Charles Manjon qal li l-ftehim mill-ħuq twieled bil-ħsieb ta' iktar flessibilità u produttività għall-kumpanija biex tkun tista' tikkompeti ma' kumpaniji oħra tal-ajru bħal British Airways u Lufthansa. Deċiżjoni li se tfisser ħlas ogħla għal ħaddiema. Assigurajnihom li the best take home pay tal-aħħar 4 snin 14, 15, 16, 17 fost dawk l-aħjar jażel il-ħaddim. L-aħjar sena tiegħu dik ħadd tkun garantita dejjem u fis-sena 2018 imbagħad tiġi ttopjata b'1,000 ħalli aħna nikkompensawhom għal fatt li forsi ċedew ċertu flessibilità aktar u iktar produttività. Manjon tenna li bit-tkabbir tal-kumpanija il-ħsieb fil-ftehim kollettiv kien li jieħdu ħsieb l-aktar riżorsa importanti, il-ħaddiema. Biftehim kollettiv mistenni jiswa ma' 16 miljun euro fuq 5 snin. Lilin minn ħlasijiet ogħla, il-ftehim ġab miegħu l-għażla ta' irtirar kmieni, pakketti li jilħqu sal-75,000 euro, kif ukoll il-possibilità li b'konformità ma' sistemi eżistenti numru ta' persuni jkunu jistgħu jieħdlu jaħdmu mal-gvern skont il-ħtieġa. Issa l-kumpanija diġà tefet ħarsi tal-lejn il-pass li jmiss. Importanti issa li nkomplu nagħlqu il-collective agreements li baqa' għandna mal-piloti, mal-General Workers Union nimxejna passi l-qoddim. Ħafna ġifieri wasalna biex nagħlquhom baqa' wkoll tal-piloti. Rridu nagħlquhom sal-aħħar ta' dan ix-xahar bil-fors għax il-programm tagħna ta' business expansion ta' growth bil-qawwi iktar ħankomplu nkunu nistgħu nikkonċentraw fuq matul is-sena 2018. Manjon tenna li l-kumpanija soffrit telf sostanzjali imma b'inizjattivi l-ġodda fosthom GoLight diġà rat beħ ta' 140 biljett tal-ajru iżjed fuq is-sena li għaddiet. Dan ifisser li dħul qed jiżdied waqt li l-kumpanija qed ittejjeb l-użu tal-ajruplani tagħha. F'ħarsa lejn is-sena d-dieħla Manjon innota żieda kbira fin-numru ta' rotot bid-9 ajruplan mistenni jingħaqad mal-flotta f'April li ġej. Innota li diġà bdew l-istudji biex dan it-tkabbir tal-kumpanija jissaraf ukoll f'bidla tal-flotta eżistenti u forsi żieda tal-10 ajruplan.